Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej: Żommu s-sewwa u għamlu l-ġustizzja, għax is-salvazzjoni tiegħi għodda waslet u l-ġustizzja tiegħi dal-waqt feċ. U li tilfru stier li ntrabtu mal-mulej biex jaqduh u biex iħobbu isem il-mulej u jkunu għaddejja tiegħu. Kull min ħares is-sibt u ma jiksrux u jżomm sħiħ fil-patt tiegħi lil dawn inwassalhom sal-muntanja mqazza tiegħi u nferraħhom f'dar it-talb tiegħi. Il-vittmi maħruqa u s-sagrifiċċji tagħhom ikunu joġbuni tilejn minn fuq l-altar tiegħi, għax dari dar it-talb tissejjaħ għall-popli kollha. Ifaħruk il-popli kollha Alla. Iħenna għalina Alla u jiberikna. Idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha s-salvazzjoni tiegħek. Ifaħruk il-popli kollha Alla. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art int tmexxihom. Ifaħruk il-popli kollha Alla. Ifaħruk il-popli Alla. Ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarfa l-ieħor. Ifaħruk il-popli kollha Alla. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Ħuti, issa ngħid lilkom il-pagani. Sekemm jien apostolu tal-pagani nibqa' nagħmel ġieħ lill-ministeru tiegħi bit-tama li nqajjem lejra ta' ġensi u hekk insalva lil xi wħud minnhom. Għax hekk it-tkeċċija tagħhom ġiebet il-biberija tad-dinja Alla. Il-qoħ tagħhom mill-ġdid xi jkun ifisser jekk mhux ħajja mill-imwiet. Alla ma jreġġax lura d-doni u s-sejħa tiegħu. Bħalma fl-modi intom ma kontux tobdu lil Alla, immissa sibtu l-ħnina tiegħu minħabba d-diżubbidjenza tagħhom, hekk huma wkoll mhumiex jobduh minħabba l-ħnina li sibtu intom minn għandu, ħalli issa huma wkoll isibu l-ħnina. Għax Alla ħalla l-kulħadd fil-jasar tad-diżubbidjenza biex jagħmel ħnina ma' kulħadd. Alleluja, alleluja, Ġesu dar il-Galleja kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu telaq l-Tiru Sidon u ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi. U qabdet tajja u tgħid: Ħenna għalija mulej bin David, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda huma weġibiex kelma, risqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh jgħidulu: Eħles minna, għax ġejja tajjed warajna. Immu qalilhom: Ma ġejtx mibgħut li f'għannaġġ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael? Iżda hi resqet, inxteħtet qudiemu qaltlu: Enni mulej. U weġiba: Mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-għoliet u tixtħu lill-ġriewi? Ekku mulej qaltlu, iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom? Imbagħad wieġeb Ġesu qalilha: Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Wasalna fl-20 ġimgħa ta' żmien ta' matul is-sena u llum nisimgħu storja oħra sorprendenti ta' grazzja. Ejjew niftakru li l-grazzja il-għajnuna divina li jagħti Alla mingħajr ma jistenna xejn lura minn għandna. Ma nistgħux nimmeritawha u lanqas tistħoqilna. Dan iġġalna naħsbu. Għaliex Alla jagħżel li jagħti l-grazzja tiegħu lil xi wħud u lill-oħrajn le? Għaliex Alla għażel lill-Iżrael u mhux lil xi poplu ieħor? Din mhix ħaġa ġusta. Nibdew nifhmu għaliex. Fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja u li tilfru stier li ntrabtu mal-mulej biex iħobbu isem il-mulej lil dawn inwassalhom sal-muntanja mqazza tiegħi għax dari dar it-talb tissejjaħ għall-popli kollha. Alla ma jaqta' barra lil ħadd u tal lill-Iżrael il-grazzja tiegħu mhux biex iżomm għalih imma biex iġib lil kulħadd fuq il-muntanja tal-ħajja ta' dejjem. Fil-Vanġelu nisimgħu barranija oħra, mara Kananija, italbet l-għajnuna lil Ġesu immu qalilha: Mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-għoliet
u tixtħu lill-ġriewi? Ġesu li l-poplu ta' Iżrael qed isejjaħlu wlied Alla u l-bqija kollha qed isejħilhom ġriewi. Klieb, għaliex għalhekk? Rid jgħaddi mill-prova l-fidi ta' dik il-mara, immi tgħaddi mit-test meta tgħidlu ekku mulej, iżda l-ġriewi wkoll jiklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom? Il-mara Kananija femet li għalkemm Iżrael irċieva l-grazzja, il-grazzja ta' Alla tgħaddi għand id-dinja kollha. Għalhekk, imqar jekk jidher iktar ġust li niġu kastigati għall affarijiet ħżiena li nagħmlu u ppremjati għat-tajjeb, it-tnub tagħna kien jifridna għal dejjem minn Alla kieku ma kellniex il-grazzja tiegħu li tenna. Alla jagħtina ħafna regali f'ħajjitna bħal ġenituri li jħobbuna u jġibuna l-quddiesa, dawk li jgħallmuna dwar il-fidi u l-opportunità li mmorru l-iskola. X'se nagħmlu b'din il-grazzja kollha li rċivejna? Ma nistgħux inżommu għalina, ma nagħtux kasa jew nitkabru biha? Li tipprova żżomm l-imħabba għalik biex tħossek aħjar mhix attitudni ta' mħabba, minflok aħna rridu nħobbu lill-oħrajn bla ma nistennew xejn lura kif iħobb Alla u hu jerġa' jimliena. Il-grazzja tingħata lil xi wħud għal ġid ta' kulħadd. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!